Konferenza organizzata mill-Kummissjoni tal-Films blan li tiddiskuti kif l-industrija ċinematografika toħloq l-aqwa opportunitajiet ta' xogħol għal kulħadd f'pajjiżna, inkluż bi strateġija li rendiet din in-niċċa ta' valur is-sena kollha, il-Kummissarju tal-Films Johan Grek spjega kif minkejja d-dubji li kien hemm fil-bidu, illum il-ġurnata r-riżultati huma mill-aktar ċari u pożittivi hekk kif numru qawwi ta' produzzjonijiet internazzjonali qed ikomplu jgħażlu lil Malta bħala bażi tagħhom u dan itaħall impatt ekonomiku sinifikanti. Għaldaqstant enfasizza dwar kif ġiet identifikata ħtieġa għal taħriġ avvanzat e kif 75% tal-ħaddiema Maltin fl-industrija jkomplu jtejbu l-kompetenzi tagħhom. Dan qed isir bajnuna mill-programmi ta' taħriġ iffinanzjati minn persentaġġ tal-cash rebate li jingħata mill-produzzjonijiet internazzjonali li jgħażlu siti speċifiċi għal ġbir tagħhom. Il-Ministru responsabbli Owen Bonnici ddeskriva kif l-industrija tal-films f'Malta ddiet minn bidla kbira minkejja l-isfidi bħal pandemija tal-COVID-19 li ħallew impatt qawwi fuq l-ekonomija tal-pajjiż. U tenna kif l-industrija tal-films qed tiġi trattata b'mod responsabbli u dan wassal biex Malta ser attrazzjoni dejjem tikber produzzjonijiet internazzjonali tant li bħalissa minn produzzjonijiet għaddejjin kontemporanjament. Il-Ministru Bonnici żvela kif dawn l-aħħar snin Malta laqgħet 169 produzzjoni ta' films fosthom blockbusters ta' Hollywood, budget li jaqbes 635 miljun euro. Għaddaqs l-aħħar snin, l-aħħar 7 snin b'mod partikolari, ma l-industrija tal-films kompli tikber u llum saret waħda mill-pilastri ta' tkabbir ekonomiku. Immaġinaw ftit li f'sena waħda biss l-2023 l-industrija tal-films ikkontribwixxiet għal 18% ta' tkabbir ekonomiku. U attirajna fl-imkien fl-aħħar snin mijiet ta' produzzjonijiet uħud minnhom blockbusters. Il-Ministru għamel paragun bejn is-sitwazzjoni fl-2018 u dik tal-lum, fuqat li ftit snin ilu kien hemm vuċi ta' diżappunt minn nies ma kinux isibu opportunitajiet ta' xogħol fl-industrija x'kienet biss staġjonali, illum dawn qed jikkonfermaw li hemm tant opportunitajiet u hemm bżonn aktar Maltin. Aħna rridu li din l-industrija tkun industrija li tmiss lil kulħadd, tolqot lil kulħadd u toħloq opportunitajiet ta' xogħol mhux biss għan-nies involuti fil-qasam tal-films direttament immanka dawk li involuti fil-qasam anċillari għall-films. Dan kollu jindika b'mod ċar l-industrija tal-films f'Malta mhux biss qed toħloq impjiegi iżda wkoll qed tiftaħ opportunitajiet ġodda għal Maltin u ttejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' ħafna.